Għalkemm irbaħna l-argument fuq il-prinċipju, l-iskema xorta seta' tkun aħjar. Ħafna aħjar milli hija llum. Fid-dettalji tagħha, kif jgħidu, the devil is in the detail. U terġa' hemm intenzjoni ċara min-naħa tal-gvern illi jagħmel xi ħaġa differenti minn dak li qalilna u differenti minn dak li ftiem anki mal-Kummissjoni Ewropea. Il-problema ma' dan il-gvern hi illi trid taqra mhux dak li hemm miktub, imma trid taqra x'hemm between the lines. Il-Partit Nazzjonalista fil-jiem li ġejjin ser jippreżenta fil-Parlament emendi għall-avviż legali li ġie ippubblikat il-bieraħ sabiex jikkoreġi dawn il-punti u sabiex il-liġi tirrifletti tassew dak il-li ġie miftiem. Il-Prim Ministru ma jistax jibqa' jgħaddi n-nies biżmien. Il-Prim Ministru għandu jagħmel eżattament dak illi intrabat illi jagħmel u jieqaf jinganna lin-nies. Aħna lesti illi dawn l-emendi jiġu diskussi mill-aktar fis sabiex din l-iskema tkun tista' tiġi maqbula bejn kulħadd u nkunu nistgħu immexxu minn din il-kontroversja darba għal dejjem.